Se ngħaddu għal-littra l-Galatin għal darbohra, kapitlu 5, u ħanibda naqra minn vers 7. Pawlu qed ikellem lil nies jew xi wħud minnhom għall-inqas illi kienu qegħdin jitħajru illi partu l-Evanġelju ta' Kristu ma' Vanġelu ma kien Vanġelu xejn. Għax kien Vanġelu mħallat bl-opri umani biċ-ċirkonċiżjoni u l-bqija. U Pawlu jgħidilhom kontu qed tiġru tajjeb, min fixkilkom biex ma tobdux il-verità. Dil persważjoni mhix ġejja minn dak li sejħilkom. Ftit ħmira tħemmer l-aġna kollha. Jiena fiduċjuż dwarkom fis-sit illi mhux se tadottaw ebda opinjoni oħra. Imma min qiegħed jiddisturbakom se jerfa' l-ġudizzju tiegħu u minnu. Imma jien l-aħwa, jekk għadni nippriedka ċ-ċirkonċiżjoni, għaliex għadni persegwitat? F'dak il-każ l-offiża tas-salib tkun sfat abolita jew tkun imneħħija lem. M'hemmx li dawk li qed iħawdukom saħansitra jikkastraw lilhom infushom. Amen. Bħala Kristjana, kif tpenġilek innifsek? Bħala xi ħadd li għadu kif ħawma u se qed jixxemmex fontadir? Jew bħala atleta li qed jiġri fil-korsa bil-ħsieb li jirbaħ it-trofew. Il-Kristjan huwa msejjaħ iva biex jiġri l-ġirja tajba tal-fidi tiegħu u jiġġieled il-ġrieda tajba tal-fidi tiegħu. Ovvjament, jiltaqgħu ma' diversi ostakli u xi wħud jaħbtu jintelqu mal-ġenb. U Pawlu hawnhekk qiegħed jitratta ma' dawn in-nies illi infatti qalilhom kontu qed tiġru tajjeb. Bdejtu tajjeb. Meta xandartilkom l-Evanġelju lqajtuh u kontu ferħanin bih. Però Pawlu f'moħħu għandu li mhux biss li nibdew it-tiġrija. Ma nkompluha sa tmiem. Difatti fil-Korintin jgħid ma tafux li dawk li jiġru fl-istadium kollha jiġru. Imma wieħed biss jirċiev il-premju. Hemm ċerta kompetizzjoni fis-sens mhux qegħdin niġġieldu kontra xulxin, imma il-ħsieb tagħna huwa li naslu sal-premju. Infatti jgħidilna iġru b'tali mod sabiex tiksbuh. Il-predikatur antik Griżostmu infatti jgħid tibda mhux biżżejjed, trid tippersevera, trid tkompli minkejja tfixkil, tkompli sa tmiem. Għax xiq li hemm fit-tellieqa jekk ma tilħaqx il-premju. U dan għandha tkun il-mentalità tagħna li aħna li Alla sejħilna bl-Evanġelju tiegħu, sejħilna biex finalment niksbu il-glorja tas-sema. Biex aħna attwalment nkunu irċivuti, nkunu milquwa fid-dar tal-Missier. U allura dawn nies bdew tajjeb imma tfixklu u tfixklu maħabba tagħlim aberranti, tagħlim illi ma kienx apostoliku. Tagħlim ivvintat mill-bnedmin illi laqathom, impressjonhom u kif qal fil-bidu tal-epistola qal jiena niskanta kif hekk malaj qed tabbandunaw il dak li sejħilkom bil-grazza ta' Kristu qed idduru għal evanġelju differenti. U naħseb qegħdin tifhmu li matul l-ittra kollha Pawlu qed jgħidilna għal darbora x'inhu l-Evanġelju li aħna ġustifikati li Alla jgħodna bħala ġusti permezz tal-fidi fi Kristu Ġesu. U ma nistgħux nissugraw illi nżidu xi ħaġa oħra ma' Ġesu Kristu. U allura se tirnexxi f'din it-tellieqa li hemm quddiemek, se tirnexxi, se tasal biex tibqa' bla matejja u bla ma tieħu gambetti trid twaħħal ħarstek fuq Ġesu Kristu. Da bħal meta għandek pittura kbira u fiha ħafna affarijiet qegħdin jiġru tajjeb, però iċ-ċentru tal-pittura għandek is-suġġett. Meta tara dak il-pittura taf li hemm affarijiet oħra. Imma il-suġġett huwa dak li għandu jolqtok. Aħna fil-fidi Kristjana tagħna nafu li hemm diversi nies Mosè, Isaija, Pawlu Apostolu, Pietru, Marija Ġesu, kollha qegħdin hemmhekk, kollha qegħdin fix-xena.
imma fuq min ħan nifissaw il-ħarsa tagħna. Bibeta jidilna illi irridu nwarbu kull xkiel u d-dnub li tant faċilment iħabbilna u ħaniġru bil-perseveranza it-tellieqa imqiegħda qudiemna waqt li nifissaw il-ħarsa tagħna mhux fuq xulxin, mhux fuq il-qaddisin, nifissaw il-ħarsa tagħna fuq Ġesu. Dak huwa l-Kristjaneżmu fil-purità tiegħu, fis-safa tiegħu. Ġesu li huwa l-awtur u l-perfezzjonatur tal-fidi tagħna. Meta sejħilna forsi l-fidi tagħna ma kienitx xi fidi kienet fidi daqs żerriqa tal-mustarda żgħira imma kapaċi tikber. Ġesu li tajilna dil-fidi fih u wkoll jipperfezzjona. Jipperfezzjona. Il għaliex da Ġesu qal fidi mqiegħed qal ferħ mqiegħed qudiemu issa porta s-salib id-disprezza l-mistija tiegħu u poġġa fuq l-emenija tat-tron tagħna. L-istess Ġesu illi rebaħ għalina u għannom tagħna u dak li aħna rridu nwaħlu, rridu niffukaw l-attenzjoni ta' ruħna fuq. Jekk ma nagħmlux hekk ħanitfixklu. Jekk aħna ma ħanżommu sod mal-Evanġelju, tajjeb, jista' jkun illi l-ingombri u l-ostakli illi l-għadu qiegħed qudiemna ifixkluna. Bħalma ġralhom il-Galatin illi kienu qegħdin ipartu l-Evanġelju ma' xi ħaġa oħra. X'qiegħed ifixklek? Ikkonsidra x'qiegħed ifixklek fil-ħajja nisranija tiegħek. Forsi it-tradizzjoni tgħallim ċertu affarijiet minn tfulitek u għadek ikkakmat magħhom, għadek ma tix titlaqhom. Forsi l-kburija personali tiegħek, forsi t-tagħlim qarrieq li qed tisma' fuq il-medja. Dejjem irridu narfu illi jekk il-ħarsa tagħna u d-devozzjoni ta' ruħna mhijiex fuq Ġesu Kristu, hemm xi ħaġa qed tiżgarra. Hemm xi ħaġa li mhix taħdem. Il-fokus tagħna irid ikun fuq Ġesu Kristu. Forsi jista' jkun illi l-imħabba li d-dinja għadha qed tfixkilna. Għadha qed tfixkilna. Tant illi Ġesu ma narawx bħala dak it-teżor imprezzabbli illi ta' bilħaq għalina. Kontu qed tiġru tajjeb min fixkilkom biex ma tobdux il-verità. Hemm diversi fatturi li jistgħu fixkluna. Ħafna drabi huma nies illi jistgħu jkunu onesti u sinċera, però jkunu sinċerament żbaljati f'dak li qegħdin jagħmlu. U allura rridu noqgħdu attenti il ma jfixklunix tant li ma nobdux il-verità. U nnutaw il-verità mhux sempliċement tkun tafa f'moħħok. Tgħallimta imma tittobdija. It-toqgħod għalija. Sottomess għalija. Dil-persważjoni ma tiġix minn dak illi isejħilkom. Pawlu jaf illi hemm impedimenti, hemm ostakli, hemm nistgħu insofru gambetti meta xi ħadd jagħtik gambetta xi jiġrilek. Filli qed miexi jew tiġri u tixkana mal-art. Tixkana ma ħassofri ħsara. Tħaddan da jiġrilek meta tħaddan tagħlim devjanti. Meta inti qed tisma' ħwejjeġ oħra u m'intix lest li tmur f'ras il-għajn fl-iskrittura imqazza nfisha. Kull ma huwa giddieb jew falz mhuwiex ġej minn Alla ovvjament. Minn min ġej? Ix-xitan. Ix-xitan li huwa insidjus huwa brikkun huwa malizzjuż li kapaċi jaqbad il-verità tal-Alla. Jaġinna b'talu motu manjera li ma tibqax il-verità tiegħu. Ġesu l-xitan isejħlu il-qattiel u missier il-gideb. Missier il-gideb. U allura veru tagħlim fals kapaċi joġob. Kapaċi joġob. U jinfirax malajr. U għalhekk Pawlu lill-Korintin għalilhom illi jiena nibża li b'xi mod. Bħalma s-serpent inganna l-leva bl-astuzja tiegħu bil-brikkunaġni tiegħu. Kif irraġuna magħha. Veru li ma tistgħux tieklu mis-siġar kollha tal-ġnien? Hemm ċerta insidjożità, ċerta erb. Irnexxielu li jinganna l-leva, Pawlu qal hekk ukoll imħuħkom ikunu żvijati mis-sinċerità u s-safa tad-devozzjoni tagħkom lejn Kristu.
Il-Kristjaneżmu pur huwa relazzjoni ħajja, relazzjoni vivaċi, relazzjoni ma' Kristu li tagħti l-frott tagħha. Sinċerità tas-safa u d-devozzjoni tagħkom. Għax jekk wieħed jiġu jippriedka evanġelju differenti illi ma ċċettajtux tissapportuh famuż u dak li qed jiġri. Ġara dakinhar fi żmien l-Apostli, ġara fost il-Galatin u għad jiġri sal-lum. Tgħidli ma kif qed jiġri li dan il-Vanġelu fals illi jattira u jiġbed il-devozzjoni ta' ħafna nies. Għandikom eżempju wieħed, mhux 20 wieħed. Fost ħbiebna Kattoliċi Rumani jemnu illi il-qaddisin tant kellhom mertu qudiem Alla illi iż-żejjed tagħhom Alla qed jiġbru f'din it-teżorerija tal-mertu ngħidulu. Marija kellha żejjed, il-qaddisin kellhom iż-żejjed. Tajjeb u hemmhekk allura il-Papa issa għandu il-jett u għandu dritt illi jaqassa minn dak it-teżor kif jidirlu, kif? Permezz tal-indulġenzi. Ara ma taħsbux l-indulġenzi huma xi ħaġa ta' żmien Luteru ta'. Għadhom għaddejjin u popolari sal-lum. Dakinhar kienu jinbijaw bil-flus. Illum għati kontribuzzjoni. Jew meta forsi jkun hemm il-ġublew. Wallu jekk inti żżur ċertu knejjes partikolari tirbaħ l-indulġenzi. Jiġifieri ħajtnaqsulek, titnaqqaslek il-piena fil-purgatorju li int ħatmur ħassofri għal dnubietek biex tissaffa għajdu li dan mhux Vanġelu differenti. Huwa Vanġelu vvintat. Vanġelu vvintat. Illi n-nies joġobhom. U dan li qiegħed Pawlu iwissina dwaru, jiftilna jnejna dwaru. Illi jekk inti bat l-errur, l-iżbal, dak l-iżbal jista' biss jikber u jaħxin. Ittollera ftit żball, Pawlu jgħidilna illi ftit ħmira temmer l-aġna kollha. Intom li tagħmlu l-pizza, tagħmlu tippreparaw l-aġna vera u twadbu l-ħmira għall-ewwel l-aġna tkun żejra, tħalluha daqsxejn asħana, xiġra dik titħemmer kollha. Tinfetta kollha kemm hi. Il-ħmira illi fl-iskrittura hija spiss użata bħala simbolu tal-ħażen. Il-ħażen jinfirex, il-ħażen jgħaddi. Jekk ma titrattax jinfetta il-ġisem kollu u jsir għattiel. Ftit ħmira tħemmer l-aġna kollha. Kemm huwa importanti allura illi aħna rridu nassu fuq qalbna x'qiegħed nisma'. Ġesu stess jgħidilna qogħdu attenti x'jidħol f'idnejkom għax ħajinfluwenzakom. Nassu fuq qlubna u nuru interess x'tgħallem l-Iskrittura. Jridu nkunu berejani. Luqa faħħarhom il dawn in-nies. Semgħu l-Apostlu Pawlu tgħidli ma setgħux semgħu xi ħadd aħjar. Però wara li semgħuh marru jiċċekkjaw fl-Iskrittura, fil-Bibja biex jaraw dak li kien qed jgħid kienx minnu jew le. U Luqa faħħarhom bħala nies ta' moħħ nobbli. Nies ta' min jammirhom, nies ta' min jikkupjhom, illi għandna nittestjaw l-ispirti, illi niċċekkjaw il għaliex l-Evanġelju jekk mhuwiex l-Evanġelju Apostoliku li xandru l-Apostli fissa mill-mulej, kwalunkwe Evanġelju ieħor ma jsalvakx. Pawlu hawnhekk huwa kommoss, huwa dispjaċut, huwa wkoll irrabjat. Però jgħidilhom jiena fiduċjuż dwarkom fis-sit. It-tama tiegħu ma kienitx illi ħajmur jerġa' jipperswadihom. Fiduċjuż dwarkom fis-sit huwa s-sit Ġesu illi iġibkom lura, illi ħajrrestawrakom, illi se jerġa' jiġbidkom lejh. Fiduċjuż dwarkom fis-sit, illi mhux se tadottaw ebda opinjoni oħra. Illi ħateġu tiġu lura għal fema għal l-Evanġelu li jiena għaddejtilkom l-ewwel darba.
qed jesprimi din il-konfidenza tiegħu illi jekk tabilha huma konvertiti, jekk huma ġenwinament konvertiti, dawn se jirritornaw lill-verità. Għaliex? Ġesu stess qal illi l-naċ tiegħi jisimgħu leħni. Kapaċi jkunu fixkla, verament kapaċi jkunu fixkla. Però finalment in-naċ ta' Kristu jisimgħu il-leħen tiegħu u wara berrani jgħidilna ma jmorrux. Ma jafu il-leħen tar-raj tagħhom. Pawlu jgħid illi dak illi beda xogħol tajjeb fikom jipperfezzjonah sal-jum ta' Kristu. Ġifieri matul it-triq nistgħu nitfixklu iva. M'għandniex għalfejn il għaliex l-Evanġelu smajni ħaddannieh u ħobbuh, imma nafu li hemm ladu illi qiegħed bil-brikkunaġni tiegħu qed jipprova jfixkilna biex it-tellieqa ma nkompluhiex. Pawlu jgħid imma illi Alla li beda dax-xogħol tajjeb fina wellidna mill-ġdid sejħilna bl-Evanġelju kapaċi wkoll jipperfezzjona dak ix-xogħol. U allura għalhekk it-tama tagħna għandha tkun fih. Naġa żvijata tinsab fil-periklu. Però tibqa' naġa u allura irrid ikun hemm irridu dik il-naġa tinġib lura. Għalhekk Pawlu qed jikteb din il-littra lill-Galatin. Irid iġibhom lura għal-verità li x'għandrilhom. Ġadbu fil-littra tiegħu infatti jikkonkludija billi jgħid: Ħuti, jekk xi ħadd fostkom jiżvija mill-verità, joħroġ il-barra mit-triq ġifieri. U xi ħadd idawr lura ħajkun jaf illi min idawwar midneb mill-żball ta' triqtu se jsalva rruħu mill-mewt u se jagħti kotra kbira ta' dnubiet. Kemm hija importanti dan il-ministeru aħna neżerċitaw bejnietna biex noqogħdu attenti u nżommu għajnejn miftuħa ħalli naċċertaw li l-kol kemm aħna l-Evanġelju inħadnuh, nożżuh, nemnuh u ngħixuh. Ma nistgħux inkunu bħalma għadna kif smajna Alla qallu l-Kajjin fejn uħuk? U Kajjin qallu mela jiena assa taħija. Dik hija l-attitudni ta' xi ħadd li huwa mitluf, xi ħadd li ma jimpurtax mill-proxmu tiegħu. Le, Alla jridna u appuntu għalhekk niltaqgħu regolarment flimkien biex inżommu sorveljanza ta' mħabba fuq xulxin. Għax għandna bżonna. Għax hemm barra hemm ladu illi qed jipprova ifixkilna. Alla jassess u jissalvagwardja lil-niesu. Nistgħu naqgħu, però Alla jerġa' jqajjimna. Għalhekk Pawlu qed jgħid jiena fiduċjuż dwarkom fis-sit illi mhux se tadottaw ebda opinjoni oħra. Fis-Salmi infatti naqraw il-passi ta' bniedem tajjeb huma stabbiliti mill-mulej u jitaxxaq fit-triqtu għalkemm jaqa' mhux se jixkana għax is-sit isostnih bidu. Dik ħaġa li nemmnuha li Alla kapaċi jipproteġina, li Alla kapaċi jżommna, isostnina bidu. Ma ovvjament ħassotu Alla ma jipproteġiniex billi poġġina ġobozza u jaqtana apparti mis-soċjetà. Alla jipproteġina billi nużaw il-mezzi. Alla kif jitmana? Għandna bżonn l-ikel ta' kuljum u x-xorb ta' kuljum. Kif jitmana? Jibgħatilna l-manna bil-paraxut mis-sema? Le. Billi naħdmu bidejna f'impjieg sinċir ħalli naqalaw l-għajxin tagħna. Qed tifhem, u għalhekk it-talba tagħna għatina llum il-ħobsa tagħna ta' kuljum. Alla jagħtina l-abbiltà biex nużaw il-mezzi ta' impjieg ta' xogħol biex inkunu kapaċi ngħixu. Jekk inti timrad, tajjeb, Alla se ifaqqax bakketta maġika fuqek u fil-li maritu fejn il-mittix, kapaċi jagħmilha, Alla kapaċi jagħmel mirakli. Imma normalment kif ivejjaqna bil-morot it-tabib u batat l-ispiżjar u nieħdu l-mediċina li għandna bżonn. U l-istess ħaġa, Alla kif jipproteġina mill-għadu? Permezz ta' xulxin, permezz ta' xirka nisranija. Permezz li aħna il-ħarsa tagħna hija imwaħla fuq Ġesu Kristu.
permezz tal-iskrittura li aħna regolarment qegħdin nirritornaw lura kif kien jgħidu r-reformisti ad fontes, lura frasilajn, rridu nisimgħu l-verità minn xulxin, imma fl-aħħar mill-aħħar li jaqta' d-deċiżjoni hija l-Bibbja mazza. Jekk mhix fl-iskrittura, allura ma nix nambuha u ma rridux. Pawlu jkompli infatti biex jgħid li jiena fiduċjuż li mintom se tadottaw ebda opinjoni oħra. Imma min qiegħed iddisturbakom dawk li qegħdin fixklukom se jerfgħu l-ġudizzju tiegħu u min hu. Pawlu qiegħed jgħid illi dawk illi qegħdin ifixklu lil ħaddieħor milli jobdu l-verità dawn Alla qatt jiġġudikhom. Alla qatt jiġġudikhom. Bħalissa vera bħalma qal Ġesu jeħtieġ li jiġru l-iskandli, però gwaja għal dawk li bihom jiġu l-iskandli. Dawn in-nies ma jaħarbux il-ġudizzju tal-Alla. Ġesu stess jgħid li kull min ifixkel wieħed minn dawn iż-żgħar li jemmnu fija. U meta tkun għadek żgħir fil-fidi aktar u aktar suscettibbli, aktar u aktar inti kapaċi taqa' priża tal-għadu. Għax għadek bil-kemm taraf id-differenza bejn l-lemin u x-xelluk. Vera? Għadek m'intix beruqek fi Kristu. Għadek m'intix mibni fuqu. Bajnek waħla fuqu. U allura Ġesu qal min ifixkel wieħed minn dawn iż-żgħar li jemmnu fija jaqbillu illi tiddendel ġebla tqila ta' mitħna madwar onqu jkun marraq fih ta' barra. Kemm hija xi ħaġa serjissima meta xi ħadd ifixkel lill-Kristjan milli jibqa' miexi fil-modja tas-sewwa. Teologu Ingliż tas-seklu 17 John Owen jgħidilna Kristu mhux se jitlef ebda wieħed jew waħda minn tiegħu. Iżda dawk li jikkorrompu l-fidi għandhom ikunu jafu illi mhux se jiskapulaw lid tal-ġudizzju tagħna. U dak li qed jgħidilna Pawlu hawnhekk. Li dawn se jerfgħu l-ġudizzju tagħhom huma min huma. Spurgeon ħobbu nikkwitaw ħafna għaliex il-mod kif kien ipoġġija kien kellu ċerta ħila. Jgħid hawnhekk għall-infalz u għadu mill-aktar perikolus tal-irwieħ. Lil-pup fil-biss tan-naċ jiddevoraw jew jibilaw wisq aktar mill-iljuni fil-furja tagħhom. Għax il-jun tgħid jekk tiltaqa' mal-jun tgħid dan il-jun aħrab għax tarfu mill-ewwel hemm periklu. Imma meta tiltaqa' ma' lupu li kapaċi jiżbranak imma liebes il-libsa tan-naċ ħajers għalejk mans u mellesi u attraenti hemm l-periklu. Pawlu defatti jkompli jgħid imma jien l-aħwa. Jekk għadni nippriedka ċ-ċirkonċiżjoni, għaliex għadni persegwitat? Tindunaw l-stand qawwija ta' Pawlu li qed jgħid aħna salvati bi Kristu u bi Kristu biss. Bi Kristu biss. Mentri l-Ġudajisti daħlu affarijiet oħra, ċirkonċiżjoni, festi tal-Lut, dieta u affarijiet għal dawn kollha rridu nosservaw, jekk irridu nsalvaw. X'differenza? U allura Pawlu jgħid illi għaliex għadni persegwitat? Għax f'dal każ l-offiża tas-salib kun sfat abolita. Jekk aħna mal-Vanġelu ħanejdu, hemm bżonn nemmnu fi Kristu, però hemm bżonn nitamdu, hemm bżonn immorru pellegrinaġġi, hemm bżonn nagħmlu diversi affarijiet oħra, qegħdin ngħidu illi l-offiża tas-salib spiċċat. Il-Kristjaneżmu sar bħal l-eluf ta' reliġjoni oħra tad-dinja. Tilef l-uniċità tiegħu. Il-Vanġelu huwa s-salvazzjoni Alla ġabilna minn fuq bibnu Ġesu li niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għas-salvazzjoni tagħna. Meta aħna ma' Kristu nżidu kwalunkwe ħaġa oħra qegħdin ngħidu illi l-offiża tas-salib. Spiċċat.
Inti tindunaw kif qed titkellem Pawlu, l-offiża tas-salib, il-kelma propja l-iskandlu tas-salib. Is-salib huwa skandalus. Is-salib joffendi lin-nies. Lin-nies in ġenerali. Il għaliex qed jgħidilna illi l-fidwa is-salvazzjoni tagħna hija esklusivament il-ħidma tal-Alla favur tagħna. Alla isalvana u aħna ma nistgħu nagħmlu xejn biex insalvaw lil nafusna. Meta nitkellmu hekk, ovvjament, qegħdin nippreżentaw l-iskandlu tas-salib. Il għaliex dan is-salib joffendi il-kburija umana, l-bniedem irid u jidhirlu li hu kapaċi jagħti s-sem tiegħu għas-salvazzjoni. Għaliex taħsbu li d-dottrina tal-purgatorju hija tant popolari? Għaliex il-bniedem jieħu pjaċir meta jgħid illi jien ħanat is-sem tiegħi biex insalva. Kristu bata fuq is-salib, ma nix ngħidu, imma jien ukoll ħanbati fil-purgatorju. Intu daw? L-iskandlu tas-salib spiċċa. Imma s-salib jindirizza l-gburja tal-bniedem u jkissirha. Għax jgħid le, mhux bli tagħmel int, imma bli jagħmel is-Salvatur għalina l-koll. Is-salib ukoll huwa skandlu il għaliex jesponi l-reliġjuż rispettabbli. Ħafna nies huma rispettabbli, huma reliġjużi, u dinha fimta meta kont għadni żagħżugħ. U kont qed naqsam iċ-ċerkewwa għall-imġar. Fis-sħana kollox idellek, u bad f'konverzazzjoni ma' dan patri, niftakru kien libes ċoqqa kannella, u fil-konverzazzjoni għatlu illi Kristu waħdu jsalvana. U dan infurja għalija. Għalli mallura jiena li bas ċoqqa għal xejn. U għammek fimt, dakinhar fimt. Fimt l-ispirtu tal-Kattoliċiżmu Ruman. Jekk tgħidilhom illi Kristu jsalvani, jgħidu ejja mela. Imma l-iskandlu tas-salib neħħewh bil-pulit għax jemnu li bli jagħmlu huma ukoll. Dak mhux Vanġelu. Is-salib huwa skandlu huwa tfixkil il għaliex jikxef ukoll il-fjakkezza tal-intellettwaliżmu. Bniedem jaħseb li aktar ma jsir bravu, aktar ma jkun edukat, aktar ma neqirdu l-faqar, aktar ma nippruvaw neliminaw il-gwerer, aktar ma l-politika tagħna tkun nadifa, ħansalvaw bekk. Illi dak li għandu bżonn il-bniedem. U s-salib jgħid le. Is-salib jgħid dik mija salvazzjoni xejn. Pawlu fil-Korintin jgħid li l-bluqa ta' l-idea ta' Alla li salvana bis-salib, di l-bluqa ta' Alla hija aktar għarfa mill-bnedmin. Il-bnedmin għandhom l-aġendi tagħhom u għandhom l-idea tagħhom, il-proġetti tagħhom, u Alla jgħid ma jgħoddu xejn. Is-salvazzjoni tagħna bis-salib. Is-salib huwa skandlu il għaliex ukoll juri kemm l-edukazzjoni, il-politika, x-xjenza, s-suċċess kulturali dawn mhumiex adekwati. M'hemm ebda salvazzjoni fihom. Aktar minn hekk is-salib huwa skandlu il għaliex ixejjen il-legaliżmu. X'inhu l-legaliżmu? Inti taħseb illi ħassalva bl-opri tajba tiegħek. Tipprova tgħix tajjeb, mbagħad Alla għandu miżien ħajkalkula jekk inti għamilx aktar tajjeb mill-ħażin, jekk għamilt aktar tajjeb, allura għas-salva. Dak huwa legalizmu. Is-salib jgħid le. Is-salib jgħid li dik l-idea hija totalment żbaljata u bażwija. Is-salib huwa skandlu għax jikkontradixxi l-indipendenza umana. Il-bniedem irrid jgħix jien minn ħadd ma jindaħalli. Tifhem, l-idea hija emmen fik innifsek, kemm nisimgħuha, emmen fik innifsek. Emmen fik innifsek. U minn hemm. Qed tifhem, il-Vanġelu jgħid emmen fil-Mulej Ġesu Kristu x'differenza u tkun salvat. L-iskandlu tas-salib għal darb'oħra. Is-salib illi juri illi l-moralità umana it-tajjeb kollu tan huwa weraq tat-tin
dak li provaw jagħmlu Adam u Eva meta indunaw li kienu arwanin mistħija kellhom dik is-sens taħtija pruvaw jillapazzaw kif jafu huma u pruvaw jagħtu l-era tagħhom bil-weraq tat-tin. Alla ma ċċettaħiex dik. Alla li bishom bil-ġlud tal-annimali s-sakrifiċċju illi isalvana. Is-salib huwa skandlu wkoll il għaliex jikkontradixxi is-sapjenza mondana, l-erf ta' d-dinja x'iswa. Kemm kien hawn filosofi u għataw filosofi illi jgħidulna bil-ħsibijiet tagħhom u Pawlu jgħidilna fil-Korintin il-bniedem berfu ma rafx il-Alla. Kif narfu il-Alla? Kif nifmuh il-Alla? Fuq il-Golgota. Fuq il-Golgota. Naraw kemm jobot id-dnub u naraw kemm uħobb il-bniedem. Is-salib huwa tfixkil il għaliex jurina li aħna maħniex kapaċi. Anke Ġesu jgħid il ħadd mu kapaċi jiġi għandi jekk il-Missija ma jiġbdux. Aħna maħniex kapaċi. Xejn ħlif il-mewt ta' bin Alla ma tista' issalvana. Jekk kapaċi tajda din konvinzjoni u allura iva, inti tħaddan l-Evanġelju illi priedka l-Apostlu Pawlu. Xejn ħlif il-mewt ta' bin Alla ma seta' isalvani. F'dawn l-idejn xejn min jinsa nġib ħlif li naqbad mas-salib. Is-salib mhux talli nilqgħu l-iskandlu tiegħu aħna, talli nifirħu fih, talli niftaħru fih. Bħalma qal l-Apostlu Pawlu jiena ma jkun qatt li niftaħar ħlief bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja hija msalba lija u jiena d-dinja. Għalhekk Martin Lloyd Jones jgħid illi il-raġuni għala l-Evanġelju offendi hija din. Jgħidilna illi ma nistgħu nagħmlu xejn biex insalvaw għax difatti Alla għamel kollox fi Kristu Ġesu. Alla għamel kollox fi Kristu Ġesu. U allura jiena irid nkun reċivitur kbir bħala Alla huwa donatur kbir. Alla tagħna l-aħjar l-ibnu Ġesu. Ovvjament il-Ġudajisti u diversi nies illum għadhom jillapazzaw l-Evanġelju jridu jirranġawh, iridu jagħmlu aktar preżentabbli, li jagħmlu aktar għal palat uman biex ma joffendi l-ħadd. Aħna nkantaw dwar is-salib aħraġ tqil. Is-salib aħraġ tqil. Illi biħat nasal fil-glorja. Imma ħafna nies is-salib huwa tad-deb bil-ġawar u l-ħaġar prezzjuż fih u xi ħaġa fuq l-artal illi ma jfetwanix jiena sa ħares lejh nammiraħ ma Ġesu jgħidilna s-salib terfgħu. Jekk xi ħadd tiġi warajja, ħajġħad lilu nnifsu. Le mhux iżjed temmen fik innifsek. Iġħad lek innifsek. Erfa' s-salib imbagħad tiġi warajja. Din hija l-mogħdija tal-Alla. Il-salib qatt ma jista' jkun popolari jekk il-bniedem mhux lest li jindem mhux biss mill-ħażin tiegħu ma kemm it-tieqa tiegħu. Illi jaħseb li huwa tajjeb. Illi jaħseb li kapaċi jkun preżentabbli għal Alla. Is-salib modern kif huwa pritkat illum ħafna drabi ma joffendix. Tal-Ġudajisti ma joffendix ovvjament. Qed jgħidulhom illi tridu tkunu ċirkonċiżi u tagħmlu diversi affarijiet oħra. Mhux hekk irid jisma' l-bniedem. Hekk irid jisma' illi irrid inħallas xi ħaġa. Imma bxejn, salvazzjoni bxejn, il-ħlas tad-dub għal mewt imma l-għotja bxejn tal-Alla hija ħajja ta' dejjem permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Li hija bxejn għax ma nistgħu nikkontribwixxu xejn hija offiża l-bniedem. Hija offiża. Però l-aħwa, Vanġelu mingħajr offiża u Vanġelu impotenti. Vanġelu ma jsalvakx. Vanġelu bla saħħa. Vanġelu bla qawwa. Il-Vanġelu veru huwa jippreżentalna salib li huwa offiża. Offiża.
Pawlu aktar kmini smajtu xjajt, jiena msallab ma' Kristu. Id-dinja xtejdilna. Ipromuovi li kien nifsek, esprimi li kien nifsek, u rixtaf, u rixint. Poġġi li kien nifsek fuq il-pedestal. U Pawlu jgħid jiena msallab ma' Kristu. Dak huwa s-salib. Bonhoeffer ukoll, pastor Ġermaniż, qal meta Kristu jsejjaħlek għandu, qed isejjaħlek biex tmut għalik innifsek. U qalu fi żmien meta l-knejjes Ġermaniżi kien qegħdin isellmu lil Hitler u jħalluh jagħmel li jrid. Il-Vanġelu illi nemmnu fih aħna mhuwiex mans. Mhuwiex mans. In-nies jridu jimmansawh. U jorbtuh biċ-ċinga u jagħmlu billi jridu. Imma Alla jrid jagħmel bina li jridu. Il-kontra. Il-Vanġel mhux mans għaliex jarrafna illi aħna midinbin. Għar milli nistgħu nimmaġinaw. Ħadd minna mu kapaċi ikollu evalwazzjoni korretta kemm ta' bilħaq aħna midinbin quddiem Alla. U nibdew nifhmuha din meta nħarsu l-salib. Is-salib mhux mans għaliex jgħidilna li Alla huwa aktar qaddis milli qatt irrealizzajna. Ħafna nies Alla huwa wieħed minna. Wieħed bħalna jemes id-dnub ma jimpurtax u ma tafx. Qed tifhem. Is-salib jurina kemm Alla huwa qaddis illi saħansitra ikkastiga lill-libru stess. Għax tabba bid-dnubiet tagħna. Is-salib mhux mans għaliex jurina illi Kristu huwa aktar meħtieġ mill-qatt minna. Ħafna Kristjani jgħidu jiena Kristjan, imma tiġix tgħidli li Mawmetta ma jsalvax jew Hindu jew Konfuċjanist jew reliġjoni oħra mhux ukoll għandhom it-tajb tagħhom. Tifhem? Is-salib, l-iskandu tas-salib qegħdin neħħuh. Is-salib mhux mans għaliex jurina l-grazzja t'Alla hija akbar mill-qatt ħlomna u dik li għandna bżonn. L-aħwa bħala Knisja hawnhekk irridu nifhmuha din illi qatt ma jaqbel li naqgħu għal-livell tad-dinja. Id-dinja għandha r-reliġjożità tagħha. Però hija reliġjożità finta, reliġjożità li ma toġġ. Pawlu jgħidilna il-lut jiddomandaw sinjali mirakolużi. Dak li rridu l-lut. Kemm il-darba Ġesu għalulu għamlilna miraklu. Ġesu għalilhom ebda miraklu mhux nurikom li il-miraklu ta' Ġona, il-profeta. Għax bħalma Ġona dam 3 tiljili f'żaq il-kuta. Hekk ukoll bniedem se jkun maqtul u jkun mitfun għal 3 ijiem. Il-lut jiddomandaw is-sinjali u l-Griegi jfittxu fil-Griegu kienu famużi għall-filosofija. Għat-tagħlim, hemm bżonn nimlew moħħna, nilluminaw lil nfusna. Imma Pawlu qal aħna nippritkaw il-Kristu msallab. F'soċjetà Rumana Griega fejn it-tagħlim kien tant apprezzat, Pawlu qed imur minn belt għall-oħra u jxandrhom il-Kristu msallab. Jxandrhom iskandu tas-salib. Ostaklu għall-lut u blu għal-ġentili. Kemm il-darba naqraw fl-Atti tal-Apostli kemm in-nies kienu bdew jitqu bih xejdilhom li Kristu miet għalina u kienu xoxtat mill-qabar. Kienu jitqu bih jgħaddu biż-żmien. Huwa blu għal-ġentili, imma l-dawk li msejħin kemm għall-lut kif ukoll għall-Griegi Kristu huwa s-seta t'Alla u l-erf t'Alla. Tissalva? Bi Kristu titissalva. B'ħadd u xejn aktar. Luteru jgħidilna is-salib joffendi. Is-salib joffendi għax jikkundanna l-ġustizzja finta tal-bniedem. Il-bniedem jaħseb li huwa tajjeb. Però t-tieba tiegħu hija finta. Hija reċtar. Il-bniedem huwa tajjeb meta jaqbillu. Għandu bżonn ġob u allura jar kif ħajpreżenta lu nnifsu.
jikkundanna l-ġustizzja finta tal-bniedem, ma jħalli xejn għal mertu uman, iżda jattribwixxi kollox lil Kristu waħdu. Meta Pawlu jgħid li l-offiża tas-salib dan qed jitkellem dwaru. Jekk aħna nemnu l-Evanġelju li xandar l-Apostlu Pawlu, irridu nistennew l-oppożizzjoni. Il-għaliex din hija xi ħaġa li qed tiġri kontinwament. L-insara vera imweldin mill-ġdid jaqbdu mas-salib u bebda mod ma jitilquh. Għax is-salib huwa t-tama tagħhom għas-salvazzjoni eterna. Mentri l-bqija jaraw kif jimmansawh l-Evanġelju. Jimmansawh. Jagħmluh aktar jgħaddi għal mentalità umana. U allura tinħolq l-oppożizzjoni. Però una fil-istess ħaġa mistmerra mid-dinja, is-salib huwa mistmerra mid-dinja. Aħna ħobbuh is-salib. Aħna nkantaw dwaru. Aħna nerfawh. Il-ħaġa mistmerra mid-dinja hija attwalment il-qawwa tagħha għas-salvazzjoni tagħna. Pawlu jikkonkludu billi jgħid m'hemmx li dawk li qed iħawdukom saħansitra jikkastraw lil infushom. U tgħid xiex? Kif qed titkellem? Di fil-Bibbja qiegħda, iwa. Qiegħda fil-Bibbja. Pawlu rrabjat. U rrabjat ġustament, huwa emozzjonat u indignat kif kien hemm dawn in-nies illi kienu qegħdin iħarbtu l-Knisja tagħha. Kienu qed jippruvaw jisirquha mill-ġojjel illi dak il-ġojjel jagħmilha Knisja. Knisja minn Evanġelu mhux Knisja. Knisja minn Evanġelu hija x'inhi? Klabb. Klabb. Bħalma l-klabb tal-ħamiem u l-klabb tal-futbol. Ma jiswa xejn. Pawlu hawnhekk juża dal-lingwaġġ goff qed jgħid li nixtieq li dawn in-nies li qegħdin ħawdukom. Illi jkunu kastrati, jiġifieri ma jkunux kapaċi li jkollhom tfal biex jinqerdu minn wiċċ id-dinja. U ċertament Alla qed jaqridhom minn wiċċ id-dinja fil-ġudizzju. Fil-ġudizzju. Bħalissa rridu nikkumbattuhom u narfuhom dawn in-nies. Pawlu id-diskors tiegħu jista' jixxokkjana ta' bilħaq. Imma hawnhekk qegħdin naraw l-idjoma ta' raj feroċament protettiv għal merħla tiegħu. Jimpurtah minn dawn l-insara fil-Galazja. Irid jiftilhom għajnejhom. U allura aħjar diskors aħrax u żorr kif qed jużaw hekk jikkastraw li nfushom x'waħda di. Ma aħjar dak diskors mill-Evanġelu rrovinat. U dak huwa l-interess ta' Pawlu. Illi kważi ikkaxkixna, għajjimna fuq tagħna u jgħidilna di mhix xi ħaġa żgħira, di mhix xi ħaġa minuri. Hawnhekk qed nitkellmu dwar ħajja u mewt, dwar infernu ġenna. Għalhekk kull meta Pawlu jitkellem dwar l-Evanġelju u il-periklu illi dal-Evanġelju jisfa irrovinat, jisfa meqrut, il-lingwaġġ tiegħu huwa aħrax. Ara fil-Filippin, l-istess ħaġa. Il-Filippin ukoll knisja ġo Filippi, belt oħra fil-Greċja. Kienu qegħdin jiġu influenzati minn dal-Ġudajisti. U Pawlu jgħidulhom hekk ara, ħarsu ruħkom mill-klieb, isejjelhom klieb. Għax kelb kapaċi jattakkak u jikdmek. U jisajlhom klieb. Ħarsu ruħkom mill-ħaddiema ħżiena. Ħaddiema ħżiena dawn kienu nies reliġjużi, jikklejmjaw li jemmnu f'Alla. Ħaddiema ħżiena. Ħarsu ruħkom mill-mutilazzjoni tal-ġisem. Qegħdin jisfurzawkom biex tkunu ċirkonċiżi. Kull ma qegħdin jagħmlu mutilation tal-ġisem. Xi ħaġa ma tiswa xejn. L-istess bħal nies li jgħidu li biex is-salva titgħammed. Ċertament aħna nitgħamdu, ma mhux biex nisalvaw. Nitgħamdu għax aħna tixjib ta' Kristu u bil-magħmudija nuru li aħna rridu nibqgħu mexxin f'dik it-triq id-dejqa.
Pawlu kompli ċirkonċiżjoni vera aħna li nqimu fl-Ispirtu tal-Alla u niftaħru fi Kristu Ġesu u ma npoġġux il-fiduċja tagħna fil-laħam x'kapaċi nagħmlu aħna. Il-fiduċja tagħna hija fi Kristu u fis-salib tiegħu. Ġesu kien u jibqa' ħaġra ta' tfixkil u blata ta' offiża. Hekk jgħid l-Apostlu Pietru fl-ittra tiegħu l-ewwel waħda. Ġesu huwa ħaġra ta' tfixkil għal nies li ma jemnux ħajtfixklu bih. L-istess bħalma inti tista' torbot vapur ma' blata u hemm għandu s-sigurtà, imma l-istess ħaġa dak il-vapur jista' jitkisser mal-blata. Ġesu jew salvak jew jikkundannak. Ħaġra ta' offiża, blata ta' tfixkil. Għalhekk fl-aħħar mill-aħħar meta ikun sar il-ġudizzju, kif qal John Newton, ħajkun hemm ħafna sorpriżi. Għax ħafna nies illi jaħsbu li huma tajbin u jaħsbu li qegħdin iservu lill-Alla u huma reliġjużi fil-ġenna mhux ħajtlu. Għax tidħol biss bis-salib. Is-salib huwa l-intrata u għad-daħla għall-ġenna. U xejn iżjed. John Newton jgħid meta nasal il-ġenna nistenna li nsib 3 eġubijiet hemmhekk. Se nara li xi wħud li qatt ma pretendejt li se jkunu hemm. Se nimmissja xi wħud li pretendejt li se jkunu hemm. U l-ikbar ħaġa minnhom il-koll illi nara li nnifsi hemmhekk. X'qed jgħidilna? Ħafna nies illi nippretendu li jkunu l-ġenna għax naħsbu ma tajbin, imma fir-realtà m'għandhomx fiduċja f'Ġesu Kristu, mhux qegħdin iserħu fuqu. Dawn mhux se jkunu l-ġenna. U wkoll se nimmissjaw il xi wħud li nippretendu li jkunu hemm. Fost l-Apostli kien hemm Ġuda, nasab l-Apostli kollha kienu jgħidu da wieħed minna. Da għall-ġenna bħalna, ma daħalx il-ġenna. Ġesu u l-iskandlu tas-salib. Flok titkaxkex bl-iskandlu aħna nilqawh. Aħna ħadnuh u l-istess ħaġa nkunu kuraġġjużi biex il-ħaddieħor ngħidulu jekk trid tissalva metodu wieħed bis-sem. Ġesu Kristu li jagħmel kollox bit-trikapitali K-O-L-L-O-X, kollox. U int ma tagħmel xejn. U dak li kun jista' joffendik, jieħu għalik, jieħu għalih, iġib l-iskużi tiegħu, imma dik hija triq. U maħniex se nkunu lesti illi nitilquha biex naqbdu modi oħra li ma twassal imkien ħlief minn fuq l-irdum għal isfel. Idu noqgħdu attenti l-aħwa. Għandna xi ħaġa f'idejna, Alla tagħna l-Evanġelju tal-grazzja tiegħu, idu noqgħdu attenti ma npartuhx ma xi ħaġa illi ma tiswa xejn, illi tkun biċċaħġieġa bla valuta xejn. Ejna meditaw ftit l-aħwa fuq dak li smajna mbagħad nibdew nitolbu flimkien.